Kemm il-darba hemm bżonn li tinqala din it-triq wara li jkun naqta t-tarmak u jerġa' jitkisser. Dan kien wieħed minn ħafna kummenti ta' persuni li jurew ir-rabja tagħhom għal triq li ilu jsir xogħol fuqha għal xejn inqas minn 3 snin u xejn ma juri li x-xogħol wasal biex jiġi fit-tmiemu. Net News żar triq għajntu fiha tnejn filgħodu fejn jidher li x-xogħol għadu lura. Partijiet mit-triq li jidhru lesti bit-tarmak li spiċċaw reġgħu nqalgħu kompletament. F'post fuq Facebook, Infrastructure Malta ħabbret li din it-triq mir-roundabout tax-Xewkija sa triq San Martin se tkun qed tinqala traffiku miż-żewġ naħat sas-Sibt 23 ta' Marzu. U allura is-sewwieqa se jkollhom jagħmlu tliet ġimgħat għaddejjin minn toroq alternattivi. B'riżultat li qed ikun hemm dewmien enormi u saħansitra żieda fit-traffiku. Kienu ħafna dawk li fakru kif din it-triq suppost kellha titlesta sa qabel il-miliet tas-sena l-oħra propju sa 23 ta' Diċembru. Persuna oħra tispjega kif din is-saga tidher li ma trid tispiċċa qatt. Din it-triq hija biss waħda minn sensiela ta' toroq oħra madwar Malta kollha li jinsabu kollha mħarbtin wara ġimgħat xhur u wħud saħansitra snin sħaħ isir xogħol fuqhom. Fost dawn hemm it-toroq tal-Mosta, tal-Ħamrun u issa anke ta' Flerdeli. Kollha toroq residenzjali u mdawrin bi ħwienet u negozji li x-xogħol qed ikun ta' detriment għalihom. Ta' min wieħed ifakkar kif il-Gvern Laburista mar lura mill-wegħda elettorali li kien għamel. Dik li jirranġa jlensti t-toroq kollha ta' pajjiżna f'7 snin. Wegħda oħra li dan il-Gvern mar lura minnha b'riżultat li l-poplu Malti Wawċi kollu qed ibati għan-nuqqasijiet tiegħu.